Għax Monika se tissepara minn ma' Stephen. Iva, u Karmenu ma rridx juri, imma ħaġa komuni llum mhux. Issa se jagħmlu? Se jagħmlu separazzjoni bonarja, isu minn daqshekk, it-tnejn jridu jisseparaw. U tfal? It-tfal jridu jqbu ma' ommhom u Stephen aċċetta. U x'se jagħmlu? Għax Stephen se jti għal-manteniment għalija u għat-tfal. Taf inti li Stephen jaqlaħħa sew. U fejn bżonn ngħinu aħna wkoll. Imma rrid isni ħassejt il-bżonn li niġi nkellmek biex inti staqsi naqra l-Charles għax dak kif hemm f'dawn l-affarijiet qabel ma jiffirmaw il-kuntratt. Iva, naqbel miegħek ħanċempillu issa u ngħidlu jiġi saw. Għamilt sew li ġibti draft tal-kuntratt miegħek. Il-kuntratt li ser tagħmlu jidher tajjeb. Biss se tiżżid il-klawżola li tgħid illi inti jkollok parti midħul tal-pensjoni tiegħu. Fuq kollox għandek dritt għalija għax inti qatt ma ħdimt, allura meta tiġi għall-pensjoni tibqa' mingħajra. Trid tgħid meta taqbes is-60. Ekku, importanti ħafna li tniżżilha fil-kuntratt tas-separazzjoni. Tkellimt sew mal-avukat u qalli li għandi dritt tal-biċċa mill-pensjoni ta' Stephen. Stephen tgħix kemm ħadha bi kbira u għall-ewwel ma ċċettax. Imma mbagħad l-avukat spjegalu li jiena ma naħdimx, bolla ma nħallas, u allura mhux se jkolli pensjoni la nirtira. U minn hawn jew minn hemm aċċettaw. Persuna li qed tissepara sew jekk raġel sew jekk mara għandha tissalvagwardja d-drittijiet tagħha għal manteniment xieraq sewa għalija kif ukoll għal ulieda, kif ukoll għandha tidħol fid-dinja tax-xogħol jew tkompli fix-xogħol tagħha sabiex meta tasal għall-età tal-pensjoni minn barra il-credits tat-tfal li tkun rabbittu l-ħajjita ikollha intitolament ta' pensjoni adegwata li tista' flimkien mal-manteniment li tkun qed tirċievi tkun tista' tgħix komda.